Il prim ministru Robert Abe għal-alta għamal amministrazzjoni tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol. Waqt laqal prim ministru Robert Abela għal il-valuri li tħaddan il-loba tal-futbol għandhom ikunu riflessi fis-soċjetà Maltija. Semma fost oħrajn l-onesta, id-disċiplina, l-integrità, id-dedikazzjoni u l-aqda. Il-Prim Ministru Abela għal ukoll kif l-ħsibijiet u l-pjanijiet tal-MFA għall-avvanzi fil-loba tal-futbol Maltija huma komuni għal dawk tal-gvern. Dan hekk kif ukoll fl-aħħar snin il-gvern kien katalista għat-tisħiħ tal-isports f'pajjiżna. Dwar dan One News tkellem mas-segretarju parlamentari responsabbli mill-qasam sportiv Clifton Grima. Billi dan huwa gvern li bil-fatt qiegħed juri li l-isport għandu jitla fuq quddiem net tal-Aġenda Nazzjonali ġew pajjiżna. Bil-fatt meta ngħid li qegħdin naraw investiment bla preċedent dak li huma atleti ġew pajjiżna, kif ukoll f'dik li hija infrastruttura sportiva ġew pajjiżna. Intant il-Prim Ministru Dr. Robert Abela kien milquh mill-President tal-MFA Bjorn Vassallo u nata wkoll flok tat-tim nazzjonali li jfakkar iż-żmien li fih il-Prim Ministru kien jilab għat-tim nazzjonali. Il-President tal-MFA għal ukoll kif il-pajjiż għandu bżonn il-logħba tal-futbol hekk kif il-logħba minnha nnifisha titrażmetti għaqda u mħabba għall-pajjiż. Huwa spjega kif l-MFA għaddejja bil-pjanijiet tagħha għal strateġija ta' 8 snin li l-għan tagħha huwa li ttejjeb il-logħba tal-futbol Maltija mill-aspett tekniku. M'hemmx dubju li r-riżultat tal-lum ħatmet jieħu għazbieħ, allura rridu nidħlu f'ċertu xogħol li jtisir fl-aċċessibilità fil-villaġġi l-irħula tagħna, f'ċertu xogħol jtisir f'ċertu wetajiet fl-iskejjel tagħna fil-kurrikulum li għandna hemmhekk fl-iskejjel, f'ċertu xogħol jtisir fl-akkademju fin-nurseries tagħna u f'dak li jsir ukoll fiċ-ċentru tekniku tagħna. M'aktar minn hekk irridu li jkollna livell professjonali, livell professjonali li jitkejjel ma livell professjonali li hemm barra. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.